jiena f'kull persuna mhux nitfi x-xema tal-imħabba, il-fjamma tat-tama u tal-fidi imma nixela. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna f'dan l-istaġun tal-Avvent bl-għoża ta' bejnietna, bil-maħfra, bil-paċenza li nieħdu b'xulxin, minflok nitfu ix-xrara li hemm f'dak li jkun inħeġġuha, nixeluha. B'hekk ikun jista' iseħħ il-kliem tal-profeta, l-ispirtu tal-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Baqgħet nindewwi l-qalb miksura u nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex innedi is-sena tal-grazzja tal-mulej.